Mat-tokki ta' nofs il-lejl ta' bejn il-31 ta' Marzu u l-ewwel ta' April tal-1979 meta pajjiżna ħal-Ħelsien, is-settur tal-avjazzjoni ta' pajjiżna wkoll għadda f'idejn il-Gvern Malti. Madankollu din il-ġraja ta' 40 sena ilu ma kienitx waħda faċli għal Maltin li dak iż-żmien kienu jaħdmu mar-Royal Air Force hekk kif mixjat ta' 7 snin iridu jieħdu r-riedni f'idejhom. Il-Maġġur Tony Abela li dak iż-żmien kien membru tar-Royal Air Force spjegalna il-mixja biex illum pajjiżna għandu waħda mill-iktar kumpaniji tal-avjazzjoni effiċjenti fl-Ewropa, il-Malta Air Traffic Services, mixja ikkaratterizzata bid-determinazzjoni tal-eks Prim Ministru Minkoja. Rabat il-Gvern Ingliż illi ħallilu nies ittrenjati biżżejjed biex ikun jista' jħossib l-FIR li hija r-reġjon tal-ajruplan li anke dawk li ma jinżlux Malta, anka wkoll li jkollu controllers biżżejjed biex jopera l-Ajruport. U allura l-Ingliżi mis-72 sa 79 kellhom spejjeż tagħhom jitrenjaw nies Maltin biżżejjed biex fis-79 il-Gvern Malti jkun jista' jopera. Il-Maġġur Abela qal li f'dawn is-7 snin l-eks Prim Ministru Mintoff għajatlu kemm il-darba f'perjodu fejn l-irwol tiegħu kien ta' pont bejn il-Gvern Malti u dak Ingliż. Inkun nagħmel il-liaison fl-aħħar 6 xhur. Kif qed battalija darbtejn li kien imbeżza, barra minn hekk Mintoff kien ukoll jibsa illi verament kien jaħseb li jista' jagħti il-każ li jkun hemm xi forza armata ma kif jitilqu l-Ingliżi, forsi barranin jistgħu jippruvaw jieħdu l-Ajruport. Infatti kull mossa li kienet tiġri dejjem konna rridu naraw rapports u ġieli talab inkjesti jekk daħal xi ħadd bla permess bħala fl-ispazju jew dan, jiġifieri biża kellu. Huwa jgħid kif dejjem ipprova jikkonvinċi lil Mintoff biex ma jaqtax qalbu u jemmen li permezz tal-ħila ta' dawk leali lejn pajjiżna kienu se jaslu. L-intoppi tal-Ingliżi matul dan iż-żmien ma naqsux bilan li l-Ajruport ma jsalvax għal aktar minn 6 xhur wara t-tluq tal-Ingliżi. Iżda Bela jgħid li llum 40 sena wara dan is-settur u wieħed ta' suċċess u li jiffaċilita il-moviment għal iżjed minn 6 miljun passiġġier fis-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.